Al dan il-ħazin il-komisnin manam qabdin morru ħalluna ja imdejqin għal xejn lajjid intom tibintaw festa bħal tagħna ma tagħmlu qal każin fil-pjazza għalhekk ferħana mhux bħalkom fisqa qegħdin hawnhekk qegħdin tal-piż mawni il-kol naħdmu għal dan il-każin il-komis snin ma namqabdin morru ħalluna ja imdejqin għal xejn lajjid intom tibintaw festa bħal tagħna ma tagħmlu qal każin fil-pjazza għalhekk ferħana mhux bħalkom fisqa qegħdin għamiltu banda allora forma ħasira pittura printjata tammettu porcheria id-disin tagħha kif waqajtu waċċaj tiftaħ rub l-inġiniera lanqas kapaċi tkejlu l-olijiet tlaħajtu Santa Lucia tollu l-portiera ta' kotta sħalijiet għamiltu banda l-ora forma ħasira pittura printjata tammettu porcheria id-disin tagħha kif waqajtu waċċaj tiftaħ rub l-inġiniera lanqas kapaċi tkejlu l-olijiet tlaħajtu Santa Lucia tollu l-portiera ta' kotta sħalijiet tiftaħ rub bil-faċċata l-amiltu ma tinnu nawx li jem isfer ma titgawdi ċempiltu il-pittur biex jaqdikom dejtu timżaw li għal-sen oħra ma jlesti fil-marċi għaddejtu min qoddimna bekkurejtuna lil-inna mati fil-ħun ħalluna morru ħalluna għax assistuna ja għajjuni tiftaħ ċata la miltu ma tindu nawx li jem isfer ma titgawdi ċempiltu il-pittur biex jaqdiko dejtu timżaw li għal-sen oħra ma jlesti fil-marċi
في الهوم.